Kuljum qed isiru medja kważi 140 MRI fl-isptarijiet u ċentri tas-saħħa nazzjonali grazzi wkoll għall-investimenti multimiljonarji li saru fl-aħħar snin mill-Gvern favur l-aqwa kura possibbli f'pajjiżna. Skont tarif moti, fit-tweġiba d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Porġ fil-Parlament għall-mistoqsija tad-Deputat Ian Vassallo jirriżulta li mill-bidu din is-sena sal-bidu ta' Lulju diġà saru 25,292 MRI fis-settur pubbliku f'pajjiżna. Dr. Borġ qal li dawn it-testijiet mill-aktar delikati saru permezz tal-magni speċjalizzati installati fl-isptarijiet tal-Istat fost it-tliet scanners tal-MRI li hemm fl-Isptar Mater Dei li jaħdmu 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa. Minn barra dawn fl-Isptar Ewlieni hemm ukoll MRI kull wieħed fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fiċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran f'Ħaġdejt u fir-Residenza San Vincenz de Paul. Mill-istess dettalji ppreżentati mid-Deputat Prim Ministru Ian Borġ fil-Parlament joħroġ li l-maġġoranza l-kbira tal-MRIs f'dan il-perjodu saru fl-Isptar Mater Dei kif mistenni. Fil-fatt mill-bda s-sena s'issa saru aktar minn 18,200 MRI hawnhekk, jew madwar 72% tal-MRIs kollha. Dan fil-waqt li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex saru aktar minn 5,200 test simili, aktar minn 1,100 fiċ-Ċentru Reġjonali Ċensu Mowran jew il-Pawla Hub kif inhu magħruf ukoll u aktar minn 650 MRI saru f'San Vincenz de Paul. Min barra s-servizzi b'xejn fis-sistema tas-saħħa u l-isptarijiet nazzjonali jirriżultaw wkoll li sa nofs din is-sena il-Gvern ħallas kważi 3,000 MRI oħrajn fil-privat biex il-pazjenti lokali jibqgħu jinqdew fil-ħin u bl-aħjar mezz. Dan wara li minn bidu għas-sena l-oħra, il-Gvern ukoll daħal fi ftehim ma' numru ta' sptarijiet privati wara sejħa għal tali servizzi u oħrajn biex ikomplu joqsu il-listi ta' stennija.